Marija hija persuna b'diżabilità u li sa minn ċkunita ma nqaletx minn fuq is-siġġu tar-roti. Minkejja l-limitazzjonijiet tagħha għal din l-aħħar sena irnexxiela twettaq il-ħolma tagħha li tgħix għal rasa u tkun indipendenti bl-għajnuna tal-carer. Ta' 38 sena ddeċidiet li timxi f'appartament fin-Naxxar li qed jitħallas mill-Gvern ċentrali bħala parti mill-proġett Soċjetà Ġusta. Nqumu normali mmur ix-xogħol u mbagħad xi nasal ġifieri niklu naraw televixin ġifieri normali bħal dar normali. Marija għandha l-għajnuna ta' Roxele minħabba il-fatt li fiżikament ma tiċċaqlaqx għalhekk ftit li xejn tista' tqum minn fuq is-siġġu tar-roti. Mill-ewwel badna ġifieri minn from day one kellna bond ġifieri flimkien tipo nifhmu xulxin. Anka bħala ħruġ u hekk tipo niftehmu. Min-naħa tagħha Roxele tgħid li f'Marija sabet ħabiba u għajnuna kbira. She toured me around Malta and I love it very much as well. And it's like, living really schedule what she wants. And she was very nice to me. And I appreciate everything that, she cares for me as well. L-appartament ġie inawgurat mis-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Anthony Agius De Celis fil-preżenza tal-Kummissarju għal Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna. Agius De Celis spjega li minkejja il-proġett jista' jidher żgħir għax se jakkomoda persuna waħda, dan imur pari passu mal-politika tal-Gvern hekk kif imwiet fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Però messaġġ qawwi, messaġġ ta' inklużjoni soċjali u li nixtiequ li kull persuna b'diżabilità li tixtieq tagħmel independent living ikollha s-sapport u l-għajnuna permezz tal-aġenziji tagħna, Aġenzija Sapport u l-professjonisti li għandhom huma biex tagħmel dan. Hawnhekk għandna każ partikolari fejn persuna ħad tiġi tagħmel independent living waħedha u l-carer. L-appartament jagħmel parti minn Dar Notre Dame imexxija mill-Fondazzjoni Ħajja Indipendenti. Din id-dar hi magħmula minn 10 appartamenti li huma mmexxija minn Konika Milleri li hija wkoll persuna b'diżabilità. Missieruhom iħallew li din dar waqajnejja għax imbagħad tajta lill-foundation għax jien ma stajtx nagħmilha għax kien hemm liġi oħra li ma nistax nibni bħal mibni. U insomma, tajta l-foundation, l-foundation setta tagħmel qabel li-foundation. U jiena bqajt ninnavika u nimmaneġġjaw. Bħalissa aktar minn 70 persuna b'diżabilità qegħdin jgħixu f'waħda mit-12 dar li fetaħ il-Gvern bħala parti mill-proġett Soċjetà Ġusta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.